Xufier ta' taxi ta' 77 sena minħal Ormi u passiġġier ta' 64 sena mill-Marsa, it-tnejn jaħdmu mal-istess kumpanija ta' taxis fil-mira ta' hold-up. Il-hold-up seħħ il-ħamis filgħodu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Waqt li x-xufier sofra minn ġieħi serji f'wiċċu kawża ta' tir li ġie sparat minn wieħed miż-żewġ ħallelin, il-passiġġier ma weġġax. Iż-żewġ tirġiel kienu qegħdin iġorru 80,000 euro fi flus kontanti. Il-ħallelin ma rnexxilhomx jisirqu l-flus. Minn starriċ preliminari jirriżulta li għal-ħabta tal-11 kienu deħlin żewġ vittmi, nistgħu nsejħulhom hekk fl-ajruport meta f'ħin minnhom kienu issikkati minn karozza bajda x'aktarx Peugeot 208 jew Peugeot 307. Iż-żewġ vittmi kienu Renault Megane, hekk kif waslu ma' Zebra Crossing li hemm ġenb il-bini ta' Sky Parks wafqet il-karozza tal-ħallelin u mblokkatilhom it-triq. Iż-żewġ ħallelin kienu lebsin balaklavi. Il-ħallil li kien fuq in-naħa tal-passiġġier ħareġ arma tan-nar u spara lejn il-windscreen tal-vittmi minn ġol karozza. Il-ħġieġa tal-karozza tal-ħallelin inkisret mat-tir filwaqt illi l-balla għaddiet minn ġol windscreen u laqtet wiċċ ix-xufier tat-taxi. Jidher li kien hemm żewġ min-nies jew għall-inqas il-vittmi raw tnejn min-nies kienu magħmda ġie sparat tir laqat ix-xufier tar-Renault. Sissat m'għandniex kondizzjoni medika tiegħu, però jidher li ġarrab xi ġrieħi f'wiċċu u intlaqat indirettament il-passiġġier. Min-naħa l-oħra il-ħallil li ieħor mar fuq naħa tal-passiġġier tat-taxi li iżda irreżista lill-ħallil. Kif rajek il-passiġġier li f'dan l-istadju nistgħu ngħidu kellu eluf ta' euro fuqu. Irreżista l-aggressuri. X'inrawek ovvjament li qed jiskorri l-ħin l-aggressur li jtelqu minn fuq il-post. Fuq il-post kien hemm ħafna dmija fl-art fejn mhux qed ikun esklus li d-demm mhux biss huwa ta' wieħed mill-vittmi iżda wkoll ta' wieħed mill-ħallelin. Waqt li x-xufier tat-taxi ttieħed l-isptar għall-kura, il-passiġġier mar jitlob l-għajnuna fis-sala tal-waslit tal-ajruport. Saħansitra nġibet ambulanza ħadet ix-xufier ta' Renault l-isptar u l-passiġġier baqa' fuq il-post. Qed jgħinu l-pulizija sintendi fl-investigazzjonijiet jidher li ġarrab xi ġrieħi però mhumiex serji. Intant, waqt li kienu għaddejjin l-investigazzjonijiet fl-ajruport, il-pulizija ġew informati li fit-triq il-Gudja qrib iċ-ċimiterju ta' Ħaluqa hemm karozza ipparkjata ħażina fil-ġenb ta' triq. Fuq il-post indikat marru l-pulizija tar-Rapid Intervention Unit li sabu il-karozza li ntużat mill-aggressuri. Din instabet waħda meħġieġa tal-bieba mkisra bil-balaklavi fuq is-sit ta' wara. L-arma iżda ma nstabitx. Ir-riżulta li l-karozza użata fil-hold-up kienet irrapportata misruqa fil-bidu ta' Awwissu minn Ħaluqa. Il-pjanċi illi kellha fuqha kienu ta' karozza oħra li nstabet aktar tard fl-imsida. L-investigazzjoni tal-pulizija din jitmexxew mill-Ispettur Joe Merċieqa mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. Dan huwa t-tieni hold-up f'temp ta' ġimgħa hekk kif 10,000 sterlina insterqu f'hold-up nhar il-ġimgħa fil-Qawra.